Wara ġimgħa, Fouad El Selah ta' 26 sena u Mohamed Lazar ta' 43 sena għadhom ma nstabux. Dawn huma iż-żewġ Marokkini li flimkien ma' tnejn oħra fl-ewwel tas-sena ħarbu bil-ġiri fuq ir-runway tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta minn ajruplan ta' Turkish Airlines wara illi t-titjira tniżlet b'emerġenza kif passiġġier qal illi kienet iħoss xi uġigħ. B'dan tal-aħħar jiġi arrestat u deportat ukoll lura lejn pajjiżu. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher illi dawn il-ħamsa kienu fost grupp ta' 20 persuna li kienu qed jiġu deportati lura lejn pajjiżhom mit-Turkija. Iżda, ħaġa tal-iskantament, f'7 ijiem minkejja din il-materja ta' sigurtà nazzjonali ħadd mill-Gvern u inqas il-Prim Ministru Roberta Bela u l-Ministru Byron Camilleri ma lisnu kelma waħda dwar din is-sitwazzjoni. Għalaqstant, l-erba' filgħodu Net News staqsihom dwar is-sitwazzjoni Bela jfarfara fuq il-Ministru Camilleri biex jitkellem dwarha u bil-Ministru l-ewwel jinħeba wara l-isqarrija tal-Pulizija u wara jattakka lil Net News. Ma tinkwetakx il-fatt li erba' persuni ħarbu bil-ġiri fuq ir-runway u setgħu jħarbu hekk. Jinkwetan il-gideb tagħkom. Imma mhijiex kitba li ħarbu bil-ġiri. Kontinwu. Net News insista għalfejn il-Gvern ma ndirizzax din is-sitwazzjoni delikata li xokjat pajjiż ħieħ għal mod kif ħarbu. Bil-Ministru jisħaq li l-immigrazzjoni regolari se tibqa' ssir u li l-poplu għandu jiġġudikah fuq l-aħħar 5 snin. Imma materja ta' sigurtà nazzjonali m'għandux jitkellem il-Gvern. Illi ħajibqa' ikollok istanzi fejn jidħol immigrazzjoni regolari, illi ħajibqa' jkollok istanzi fejn jippruvaw b'kull mezz sabiex ikun hemm immigrazzjoni regolari. Fil-waqt illi kompla jattakka lil Net News u farfara fuq il-privat. Mingħajr ma staqsu jekk inxemm entitajiet privati li kien hemm in-nuqqas tagħkom, imma laqwa li toħorġu tikkundannaw il-ħaġa. Jiġifieri kien hemm in-nuqqas ta' entitajiet privati. Madankollu l-Ministru Byron Camilleri huwa ferm żbaljat kif Net News mhux talli għamel id-domandi kemm lill-Pulizija, lill-Armata u lill-Gvern iżda saru domandi kemm lill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u lill-linja tal-ajru Turkish Airlines bdejn tal-aħħar ma tweġibx. Il-fatt jibqa' illi dawn iż-żewġ Marokkini għadhom maħrubin għaliex ħarbu bil-ġiri fil-mitjar b'filmati juru propju dan. Intant lill-Ministru Camilleri staqsejnieh fuq is-sitwazzjoni fil-ħabs ta' Kordin u jekk Net News jistax jidħol fil-faċilità korrettiva bil-kameras. Bil-Ministru jisħaq illi diġà kien hemm newsrooms oħrajn li jagħmlu dan iżda ma rridx jgħid min. Ġifieri il-media hawn sana m'għandha l-ebda problema biex tidħol. Hemm media kollegi tiegħek li daħlu. Min? Kulħadd għamel riċerka tiegħek bħala ġurnalist u tara. Wara ġifieri jistgħu jidħlu hekk. Hemm media li daħlet skont il-protokolli li hemm. Francesco Catania, Net News.